Villa Frere imbniet fil-bidu tas-seklu 19 u kienet ir-residenza ta' John Hookham Frere, Ingliż li kien diplomatiku, poeta, akademiku u filantropu. Wara l-mewt ta' martu fl-1831 fuq in-naħa ta' wara tal-villa huwa bena ġonna mtarġa minn fejn seta' jgawdi l-veduta mill-imdina sal-belt u seta' jara wkoll iċ-ċimiterju fl-imsida fejn kienet midfuna martu. Fl-1930, Country Life, rivista Ingliża prestiġjuża li ġiet imnedija fl-1897, ippubblikat artiklu dwar il-villa fejn ippubblikat ritratti il-ġmiel tagħhom. Fl-4 ta' Jannar 2025, Country Life reġgħet għamlet post tal-villa fil-paġni tar-rivista tagħha b'artiklu li jixħed dawl fuq il-ħidma ta' Friends of Villa Frere. Din l-organizzazzjoni taħdem qatih biex issalva u tirrestawra dak li fadal mill-ġonna storiċi tal-villa. Ma' TVM News, il-kap tal-operat ta' Heritage Malta, Kenneth Gambin, wera ruħu sodisfatt għal dan ir-rikonoxximent. Country Life huwa magażin stabbilit internazzjonalment bit-tradizzjoni kbira ħafna, nistgħu nsejħulu istituzzjoni kważi u għalhekk huwa ta' sodisfazzjon kbir illi għal-qassit per se għan-nies kollha li jaħdmu fih u għal-Heritage Malta li ħadet responsabilità ta' dan is-sit mill-2019 il-qudiem. Għalina huwa rikonoxximent tax-xogħol kbir li sar bil-kooperazzjoni ta' kulħadd f'dawn l-aħħar snin, tant illi Country Life reġgħet sabet l-istorja tant hija sabiħa, tant hija unika li reġgħet iffiċerjatu fuq il-magażin tagħha. Il-villa fiha valur storiku u arkitettoniku qawwi, kif spjega l-perit Edward Said. Il-ġnien Malti per se għana normalment nassoċjawh ma' ġonna jkunu kartabun, jkunu dawn il-modijiet tritti, bniċċa fit-tarf, l-ortijiet ta' ċitru, kollox organizzat, stil pjuttost iktar sotaljan, però il-raġel li għamlu dal-post John Hookham Frere ġab miegħu din l-istil mill-Ingilterra fejn urrit illi il-pajsaġġ natura tikmanda kif għandu jiġi l-ġnien. Allura għandek dawn is-sensiela ta' elementi arkitettoniċi bħal dan il-tempju żgħir warajja u oħrajn li hu wieħed għaddej minn ġol modijiet jilmahom u minn waħda mbagħad jilmah oħra. U dan is-sens ta' skoperta. Illum Heritage Malta hija s-sit uffiċjali ta' din il-proprjetà u permezz ta' ftehim iffirmat fl-2019 l-Aġenzija għaddiet l-amministrazzjoni fidejn Friends of Villa Frere filwaqt li qed tgħin direttament lil ħarsien tal-post. Barra minn hekk, fl-2020 l-Awtorità tal-Ippjanar skedat il-villa u l-ġonna fl-ewwel grad.